L-istima tal-Awditur Ġenerali dwar il-konċessjoni ta' tibdil fil-kundizzjonijiet fuq l-art tal-Fortina saret minn perit wieħed u mhux tliet esperti kif titlob il-liġi tal-Awtorità tal-Artijiet. Dan il-fatt ħareġ mill-laqgħa tal-Kumitat Permanenti dwar il-kontijiet tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Verifika it-tnejn wara nofsinhar fil-Parlament. Fil-laqgħa ġie deċiż b'mod unanimu anke bil-vot tal-Oppożizzjoni mal-Gvern li l-Awtorità tal-Artijiet tikkunsidra re-evalwazzjoni tal-konċessjoni tat-tibdil tal-kundizzjonijiet fuq l-art tal-Fortina u allura ħassret l-istimi li saru għoljin mhux skont il-liġi, inkluż l-istima li tant uża l-Partit Nazzjonalista u l-kap tiegħu Elix Borg biex jattakka l-proċess. Id-Deputat Prim Ministru Ian Borg li jmexxi dan il-Kumitat staqsa lill-Awditur Ġenerali kemm il-perit għamlu l-istima wara li r-rapport tiegħu qal li s-somma li ntalbet għal tibdil tal-kundizzjonijiet fuq l-art in kwistjoni fl-2019 kellha tkun ogħla. Hawn ħareġ li l-istima fil-fatt għamilha perit wieħed biss. Fil-laqgħa tal-Kumitat intqal li l-Awtorità tal-Artijiet ma tistax toqgħod fuq stimi li mhumiex skont il-liġi, meta din trid tkun fuq tliet periti. Il-liġi illi permezz tagħha l-awtorità jew dan il-Parlament jista' jiddisponi titlob li jekk il-valur tal-proprjetà jaqbes l 400,000 euro, l-istima tkun saret minn tliet periti. Toqgħodx tgħidli dak l-awditur bravu, toqgħodx tgħidli dik id-ditta kemmi tajba u Big Four u mhux Big Four. Sa dan it-tant aktar qabel il-Grupp Fortina qal li analiżi esperta li jagħmel turi lill-las ta' 8.1 miljun euro biex jinbidlu l-kundizzjonijiet fuq is-sit tagħha f'Tinje kien aktar minn ġust u li bir-regoli ta' valutazzjoni tal-lum kienet tispiċċa tħallas biss kważi nofs is-somma jew 4.7 miljun euro. Il-Fortina qalet li l-analiżi minn konsulenti esperti mqabbdin minnha tisfida l-metodoloġija użata mill-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali fejn instabu numru ta' diskrepanzi.